Nsemmi l-kom. Dan huwa l-għaxar programm audiovisiv niltaqgħu ma. U l-lum se niltaqgħu mal-karnival tan-nadur, mhux literalment mal-karnival innifsu, iżda ma dawk in-nies involuti fl-organizzazzjoni ta' dan il-karnival fin-nadur. Illum niltaqgħu magħna lill-Sindku Edward Said u Raymond Vella, illi huma membri fil-Kumitat Organizzattiv f'ħdan il-Kunsill Lokali. U l-Peter Muscat, il-laqxa, illi maħħom se nitkellmu dwar il-Karnival tan-Nadu. Il-Karnival tan-Nadu hu magħruf għal dak organizzat u l-aktar għal dak spontanju li jsir wara inżur ix-xemx fil-ħames tiejjem qabel jibda r-randan. Dak organizzat beda 24 sena ilu. fl-1995 fil-pjazzetta u mexa lejn il-pjazza San Pietru u San Paul minħabba spazju. Huwa karnival organizzat minn kulsin lokali bi program kontrollat u skedat skont fondi allokati u sponsors. Dan isir ġimgħa qabel karnival propju. Fil-waqt li karnival spontanju dak grottesk, makabru u tradizzjonali li huwa magħruf tant għalih ir-raħal tagħna n-nadu, huwa karnival satiriku u karikatura spontanja bla ebda regola fissa li hu ispirat minn dak li hemm fuq l-istorq. Fuq l-istonku dak li huwa personali, lokali, bħal ċimiterju ġdid, proġetti fir-raħal, attivitajiet oħra li jsiru mill-Kunsill, dak reġjonali, dak li jsir ġewwa gżira tagħna Għawdex, bħal Eco Gozo, Gozo Channel, nazzjonali, bħal Mil Mepa, it-trasport pubbliku, taxxi u ħafna oħrajn. U dak internazzjonali, bħal Mual ISIS, Bin Laden, Saddam Hussein, Gaddafi, ir-Reġina u l-famuża Brexit naħseb illi dis-sena tkun parti mill-indak spontanju wkoll. Fil-fatt, nilqakom għal din id-diskussata tagħna flimkien u nistieden lilek Edward Said, is-sindku tan-Nadu. X'i jfisser il-karnival għalik? Huwa żmien illum illi qabel il-karnival li din nitkellmu. Ekku, l-ewwel qabel xejn insellem lilek il-sħabi u lill-telespettaturi kollha ta' dan il-programm fuq Imnarja Live u grazzi wkoll lid-dirigenti ta' dan il-programm. U li miġdijt jgħatu l-opportunità kemm il-Kunsill u l-laqdiet oħra biex isemmu leħenhom u juru dak li jkun qed isir fir-raħal. Xi fisser karnival għalija fuq livell personali. Minn aspett personali għall-aħħar jekk ma nħaris lejn il-pożizzjoni ta' sindku, naħseb li jfisser festa oħra kbira għar-raħal tagħna. Li fija nkun inħares il-qudiem biex nieħu gost u niltaqa' man-nies, nissoċjalizza, kultant ilbes xi kostum għala le, titħaq xi daħqa, dik fuq l-iktar livell personali. Però il-moment li tiftakar li inti sindku wkoll fuq livell personali li lim il-Kunsill li fisser ħafna wġieħ ta' ras. Imma jfisser ukoll ħafna xogħol u fl-aħħar tal-ġur sija tal-aħħar ġurnata jfisser ukoll suppost ħafna sodisfazzjoni. Il-Karnival tan-Nadur huwa attività tal-massa sa mill-ewwel ġurnata tiegħu kemm mill-organizzat li nikkalkulaw li konna madwar 5,000 ruħ sa dak spontanju li f'ġurnata minnhom biss nikkalkulaw li konna bejn 15 u 20,000 ruħ fi pjazza u triq waħda. U allura tħoss responsabilità kbira u tħoss responsabilità mhux għax tkun sindku, imma tkun trid li l-affarijiet imorru sew, tkun trid li ma jkunx hemm problemi, kollok l-inkwiet ta' x'jista' jiġri ilalix, ejja ngħiduha kif inhi. Din mhux ix-xita li tħassar il-karnival organizzat, imma ċirkustanza li taqlalek emerġenza ġo massa ta' nies fil-karnival spontanju. Dik hija l-uġieħ ta' ras. Kbira. U allura eħe.
fuq livell personali hija mixed feeling. L-immaġina li hija għal-kull sindku, mhux biss tanna dur għal-kull sindku ieħor li jagħmel attività tal-massa, però din b'mod partikolari għax l-spontanjetà hija spontanja u allura ma tkunx taf x'inhu ġej. Fil-fatt, x'inhu eżattament l-irwol tal-kunsill lokali fil-karnival? Ella għaliex qabel il-karnival kien isir qabel ma kien hemm il-kunsill lokali, iżda meta beda jsir il-karnival 24 sena ilu beda il-karnival għax kien hawn il-kunsill lokali. Eżatt l-irwol tiegħu x'inhu mela fil-karnival? Eżatt, mela d-dinja mistoqsija li jsaqsu ħafna mhux nistannadur jafu x'inhu l-kunsill u l-karnival, imma ħafna nies li hemm min-nadur, speċjalment Maltin u barranin, ilha li x'aħna nirreklamaw u ngħidu bil-karnival spontanju. U allura l-mistoqsija tiġi, mela allura kunsill m'għandux għax jidħol fih. Ħanibdew minn hawn, il-karnival spontanju beda qabel il-kunsill lokali. U kien isir b'ċertu mod u dejjem evolva ma' żmien. Jistgħu jitkellmu aktar fuq u sħabi li jafu aktar fuq hekk minn żgur. Però meta twaqfu l-kunsill lokali lura fit-93, grazzi wkoll għat-mexxija dakinhar tal-Mibki ġew ta' Bonem, il-kunsill ħas li jrid jagħti dimensjoni oħra u jibda jorganizza karnival. U allura qed ikollna wkoll dak li huwa karnival organizzat bi struttura sieħa b'sotto kumitat li program skedat sal-inqas minuta, parteċipanti minn għawdex u minn Malta u anke barranin, fejn ikollok is-sfin, eċetera, ikollok il-karrijiet. Hemmhekk il-kunsill irid jaħseb mill-bidu sal-aħħar għal dak kollu li hemm relatat. Grazzi wkoll għall-għajnuna tas-sotto kumitat tal-karnival. Però il-mistoqsija hija dejjem fuq il-karnival spontanju. La darba iż-żmien jgħaddi u l-affarijiet jevolvu, evolvew ukoll l-affarijiet relatati mas-sigurtà, responsabilità, mal-health and safety, ma' traffic management, eċċetera. U hemmhekk jidħol il-kunsill. Il-kunsill l-ikbar biċċa xogħol tiegħu għall-karnival spontanju mhijiex min se jitla' minn irid. Jilbes dak li jaħseb li jrid jilbes u iktar ma jkun oriġinali, grazzi u jagħmel sew. Però l-kunsill irid jaħseb. Irid jaħseb fil-pulizija u x-xogħol tagħhom u fejn se joqogħdu. Irid jaħseb fil-persuni se jikkontrollaw it-traffiku kif se jimxi jit-traffiku mill-liema toroq, f'liema direzzjonijiet u f'liema ġrani. Xi ħaġa skedata mill-bidu hux vera. Eżatt, irid jaħseb fit-trasport pubbliku biex ma jkollniex konġestjoni fin-nadur mill-irħula, mill-imġar, eċetera. Irid jaħseb biex jiftiehem ukoll ma' Gozu ċeni fuq dak l-aspett. Irid jaħseb ukoll fuq l-indafa pubblika, mela jrid jara li jkollna post nadif biex jilqa' n-nies u post iktar nadif kemm għall-attività tal-għada u kemm minn ġurnata l-oħra biex inti ma' ir-resident jibqa' jgħix ġol nadif u allura anke l-ħasil. Għandek ukoll l-iġjene u allura hemmhekk għandek bżonn mhux il-latrina pubblika li hemm fil-pjazza, imma numru ta' mobile toilets imxerdin maċ-ċentru tal-lokalità għal dan kollu. Għandek ukoll il-ftit kontroll fuq il-karrijiet li jidħlu minħabba is-sigurtà tan-nies. U allura jrid ikollok ukoll uffiċjali tas-sigurtà jew security services biex jgħinuk f'dan kollu, irridu wkoll nipproteġu il-fulkru taċ-ċentru l-Knisja. U allura ma' żmien biex nevitaw abbużi proprju mal-Knisja li għalini hija kollox hija t-teżor naraw li nissalvagwardjaw ukoll it-tsuntier u l-Knisja. Dawn huma ftit affarijiet. Xi ħadd irid jagħmilhom, xi ħadd irid jidħol responsabbli għalihom u grazzi għall-koordinazzjoni tagħna ma' Transport Malta, mal-Pulizija, mal-Wardens, mal-Uffiċjali tas-Sigurtà, ma' entitajiet oħra mal-Ministeru għal għawdex, jirnexxielna propju noħorġu kull sena b'ħames tiegħim mill-aqwa ta' karnival spontanju mingħajr problemi kbar. Dan kollu għal kariku tal-Kunsill, jiġifieri finanzjament iħallis għalihom il-Kunsill. Il-karnival tan-nadur illum. L-spontanju tinnejdu. Alright, l-spontanju iva, 100% l-ikbar spiża tmur dejjem fuq il-kunsill lokali, għatnen li huma l-karnivali tan-nadur. U però rrid insemmi hawnhekk l-għajnuna li għalina tfisser ħafna tal-Ministeru għal għawdex
tal-segretarjat parlamentari għal-gvern lokali, vizit Malta anke tal-General Soft Drinks. Li għannu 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 Fil-fat, is-sena, meta se jsir il-karnival organizzat? U xin se jibda? Fil-fat għanna l-posters. Ekku, il-karnival organizzat, is-sena se jsi propju fil-24 ta' frar, se jiġi n-nis jajdu l-utart, se jsir dejjem ġimgħa qabel il-karnival spontanju, dak namlu apposta. Peress li jkun kbir u jifolva ħafna xogħol biex ma nħabtux ma taflaxija. Se jibda fin-nofsija, għandna programm jidher skont il-laqgħat tas-sottokumitat ta' bejn 4 u 5 sigħat u tajjeb ngħid ukoll li din is-sena se tkun waħda mill-ewwel snin fl-aħħar naħseb għal tul ta' żmien li mhux se jkollna l-ebda grupp li mhuwiex għawċi. Jiġifieri ħadd tkun Made in Gozo koll. Dan juri li anke l-karnival f'Għawdex qed jibqa' jissaħħa għax għandna biżejjed gruppi u nies li ħajjipparteċipaw fih u allura kien biżejjed biex nimlew programm b'saħħtu mbagħad nitkellmu biżejjed il-qudiem fuq għall-24 ta' frar. Fil-fatt anki dan juri l-fiduċja tal-parteċipanti nifisshom li lesti jipparteċipaw beħġarhom għal dan il-karnival organizzat. Ara ħanajlek Peter. Ċara, ma tantx hemm fejn tinfixel, il-karnival organizzat qed jipprovaj isir f'numru ta' rħul anke f'Għawdex, però il-parteċipanti ifittxu dak tan-nadur. Hija huwa l-karnival li tihom exposure. Jiġu fih biex jirreklamaw lilhom infushom tant li hu kbir. U jistgħu jagħmlu hekk ġimgħa qabel il-karnival tar-Rabat. Tajjeb ngħidu li għal dak il-programm tagħna jkollna nies naqs kemm ikun hemm fl-irħula jew fil-belt ta' Għawdex. U għalihom li kollok dik il-massa kbira f'kull parti tal-pjazza tan-Nadur qed jesponu dak it-talent tagħhom u dak il-kosumi tagħhom jew il-karrijiet u l-maskeruni tagħhom hija xi ħaġa kbira u ma jkollna qatt problemi biex ninnegozjaw il-prezzijiet jew anke biex kulħadd joqgħod pereżempju għal ħinijiet li ntuhom għaliex jafu li l-vetrina tagħhom hija n-Nadur. Fil-fatt ġimgħa qabel il-karnival huwa kien jistgħu jagħmlu t-tieni darba fil-karnival proprja f'Għawdex. Fil-fatt kif jiġi programmat dan il-karnival organizzat? U bew it wieħed x'iswa? Il-karnival organizzat jiġi programmat mhux fuq ġimgħa imma fuq numru ta' xhur. Jiena bħal sinki ta' qabli ħsibt biex ikollna sottokumitat. Is-sottokumitat fi żmieni ftajt ukoll fir-responsabilità ta' Raymond Vella illa li x'nemmen li għall-karnival huwa l-qalbu u dejjem rid li l-karnival tan Nadur jibqa' jikber mhux biss fil-kwantità ta' nies imma fil-kwalità. U allura nafda fihom biex jenuna nas infasslu programm li hu serju, programm li huwa attrajenti, programm imma li għandu diversità. Ikoll dis-sena se jkollna numru ta' maskeruni, se jkollna ukoll nista' ngħid ir-re tal-karnival li se jitla bisħieħ fin-Nadur, u se jkollna ukoll karru ieħor trionfali wara s-sensa ta' 3 snin. U ser ikollna ovvjament numru ta' gruppi bil-tasfin bil-kostumi. Però minn se jiġi dis-sena se jara żewġ affarijiet li se joqtu lajn apparti l-karrijiet li se jkunu ħafna sketches hilarious, nista' ngħid li għandna madwar 7. Se jkollna maskeruni magħmulin mit-tfal u se jkollna wkoll l-aqwa preżentaturi bħalissa għal dan il-għan, għal dan il-karnivalesk li huma Dan u San. U allura se jkollna taħlita kbira, taħlita ta' veru għal min tiġi 4 sigħat 5 sigħat fil-pjazza. Ġif dan it-tnejdu għandna l-ħadd li ġej, hux vera. Għal ħadd li ġej 24 fuq budget karnival fit-totalità tiegħu jiswa lill-kunsillu l sponsors madwar 40-50 elf. Ma tmissma xejn. U rinnexxielkom għall-inqas tkopru ħafna mill-ispejjeż. L-ispejjeż dejjem jikbru, aħna nippruvaw nkopru parti kbira mill-sponsors, però mbagħad il-kunsill li rid jivvota fond serju għal din l-akbar attività tal-mossa li ssir. Sewa, mela qegħdin nitkellmu fuq il-karnival organizzat, jiġifieri bi programm skedat għandu ħin fi x'in jibda fi jinspiċċa. U għandna magħna wkoll il-chairman tal-grupp li organizzaw il-karnival fl-organizzazzjoni tiegħu. Nilqgħu lil Raymond Vella, eżattament x'inhu l-irwol tiegħek fil-karnival, għedin l-karnival, tandur kemm dak spontanju wkoll u dak organizzat. Pa' s-sint kelmu fuq dak organizzat. Minn dak organizzat, għallun kien fġan il-sintku ħatarni biex nkun hekk immexxi din il-grupp. L-ewwel niltaqgħu miegħu biex nagħmlu draft tal-programm.
Imbagħad illaqgħu il-kumitat kollu, intuhom il-programm niddiskutuh u naraw fejn inkun nistgħu nirranġaw biex dejjem ikun għall-aħjar. Fuq dak ta' filgħaxija, jiena minn dejjem kont dilettant tiegħu il-karnival nafu fil-bidu, beda mill-każin tal-banda sal-każin tal-futbol. Dari kull ma kien ikun groups biss, ma kienx ikun discos. U mxejna ħafna snin dak il-programm, imma ma' żmien imbagħad kien daħal id-disco u il-karnival kien rajtu ħadaq allura Jesu Street Party wies. Issa s-sena l-oħra, fuq suġġeriment li konna għamilna qabel meta ġew tal-FCC kienu għamlu l-karnival, għamilna sound system organizzata mill-kunsil, jiġifieri s-sound ikun kollox ikkontrollat, u provajna s-sena l-oħra u kulħadd ħareġ sodisfatt. Dak l-istorbju li kien ikun qabel naqasni għad zero, id-diski kollha jkunu x'jaqsmu mal-karnival u r-residenti ma baqax dak il-complaints li kellna qabel minn residenti għax kien ikun veru tal-biża dak id-daq kollu u kien ikun daq bla sens ma kienx karnivalesk. Fuq maskarati, in-nies da żmien anke l-Maltin issa qegħdin jikkupjaw qegħdin mhux faqqax għall-ewwel kienu jiġu ma jilbsu xejn u jilbsu xi ħaġa, issa qegħdin jiġu anke b'tema tajba. U kull min qed jieħu sehem fil-karnival qed ikun qisu għawċi bħalna imma tarfu li jkun Malti, imma ma jkellux dik ikellu tema ta' karnival ta' filgħaxija. Kif rajtu jinbidel il-karnival imma minn meta qabel ma kien hemm dak organizzat għal dak li organizzat tal-lum illi dak organizzat nistgħu ngħidu kull sena kien hemm xi ħaġa ġdida partikolari. Na fil-bidu tiegħu meta kien tisir fil-pjazzetta l-organizzat. Dak iż-żmien konna kien ikellna iktar karrijiet trionfali. U aħna tan-nadur aħna kbar. U lokali kienu magħmula lokali, hux vera. Kienu kien ikellna erba' karrijiet trionfali kollu magħmulin min-nadur. Il-biża tiegħi jien dejjem kien għaliex dejjem ikabbru u meta tkabbar trid l-ispejjeż. U kull min jaħdem fil-karnival, il-karnival mhux ħaqleħ tal-flus imma ħa toħroġ minn taħt. Allum bat wasalna f'peak illi ma setgħux ikomplu dak il-kobor ta' karrijiet. Issa rġejna u għajna li kemm għadu jkun labda karru mill-nadu għaliex l-ispejjeż kienu kbar u x-xogħol jrid għax karru kbir jiġu. L-ispejjeż għax veru kien dan kienu saru aħjar minn dak li kien hemm il-Belt Vittorja, x'il-Belt Vittorja kien hemm żewġ karrijiet kull sena jibdulhom l-isem u jdawru fihom. U tan-nadur kien jibdew from scratch u kien ikun kollha oriġinali. U ma setgħux iżommuhom imkien? U maħna drobek tal-karnival li għawdex għas il-reġjonali m'għandu garaxxiet fejn jagħmilhom, dik l-ikbar l-inkwiet li biex tagħmel karru. Għax irid ikollek garax kbir u tista' teħdem fuq is-sena kollha. Nisperaw li darba l-Ministeru kien qal li ħajagħmel Carnival Village. Hemm il-ħsieb li jsir ix-xewkija kieku sewwa. Għax kull raħal li kellu garax tiegħu u tkun tista' tagħmel karru u taħdem fih is-sena kollha. Fil-fatt jien niftakar meta kien ikun hawn il-karrijiet, tant kien kbar l-ispejjeż illi ħafna minnhom bdew jagħmluhom anke l-sponsors sabiex ikopru. U kull ma kienet tkun ta' darba, jiġifieri l-karnival jisir fin-nagħdu u mbagħad forsi jaħduh ir-rabat. U naħseb il-problema finanzjarja. U vera waqfet il-ħafna min-nies li jagħmlu dak il-karnival, dak il-kobor ta' karrijiet trionfali li kellna. Biss imma xorta għadu jkun sabiħ il-karnival, żdiedu ħafna d-danet, il-Hilarious saru l-aqwa xi sanna jisum żewġ kumpanija tal-Hilarious kull sena joħorġulna b'xi tema tajba. U kif qal is-sindku s-sena qed jgħid li hemm seba' kumpaniji tal-Hilarious, nisperaw li nagħtu gost minn min jiġi arana. U kulħadd jiena l-iktar li jżomm fil-karnival tifel li għaxija id-diċenza pubblika, li ma jweġġgħu il-ħadd bli nkunu libsinja u bli nagħmlu. Intilek xi dejqek l-aktar fil-karnival? Bħalma saqsejt lis-sindku. L-iktar li kien idejjaqni kien is-sound system. Għax dak jiena ma kontx nista' għalih, għax meta kien għadu Chris kien għadu sindku, konna dimna ħafna snin inżommulhom li jew ġib grupp jew ma tagħmilx disco. Issa billi din is-sena l-oħra rnexxiet li żommajna sound system tajba. L-iktar breakthrough li qatt seta' sara l-karnival biex nibqgħu mixlin quddiem. Fil-fatt kont ittejt x'int tiġu biex torganizzaw. Intom toħorġu xi applikazzjoni jew kellha tavviċinaw intom stess
l-nies sabiex jipprovaw jorganizzaw xi item għall-karnival. Għall-karnival organizzat joħorġu l-applikazzjonijiet. Imma l-filgħaxija kulħadd jilbes li jrid jagħmel li jrid aħna bħala kunsill laqas ħadd ma jista' kulħadd jilbes li jkolli f'moħħu dak il-ħin bħalma xi darba nagħmel jien noh inkun qiegħed hemm barra ninżel minbiddel u noħroġ indur man-nies għax dak huwa s-sabieħ tal-karnival filli qed jarak titkellem u filli toħroġ u tmur tkellmu ma jkunx jaf min int. Għax dak huwa s-sabieħ għalina nadurin dak huwa l-karnival tagħna. Iva, fil-fatt dak xi ħaġa fil-qosor dwar il-karnival organizzat. Illi nafu il-bidu fix-xejn, xejn spiċċa, dak li se jsir huwa diġà dettaljat u programmat. Iżda dwar dak spontanju. Is-sinku semma li jsir ċertu pubbliċità. Ma naħsibx personali, ma naħsibx li hija pubbliċità biex ikun hawn iżjed nies, hija pubbliċità illi nuru illi dan il-karnival spontanju huwa vera dak karnival tradizzjonali. Illi missirjietna kien dak it-tip ta' karnival. Meta wieħed biex jilbes il-karnival, ħafna drabi dak in-nar ma kinux jaħsbu kmieni biex xajilbsu, iżda jmur ġewwa l-garax bħal issa nitkellmu ftit ma' Peter Muscat fuqha, u jivvinta xi ħaġa dak il-ħin fuq dak li jħoss li għandu jgħaddi messaġġ. Ma ninsewx illi il-karnival organizzat huwa kontrollat. Fil-waqt id-dak flaxija jikkontrollah il-maskarat. Għax il-maskarat huwa r-re fejn jgħaddi biżmien li n-nies ta' madwaru u jġallu jitħaq, jew kella kultant jisob jieħu ukoll, iżda huwa dak mistur li jista' jagħmel dak li jkun irid. Għalhekk aħna ngħidu illi l-maskarat huwa r-re tal-karnival propju. Fil-fatt nilqgħu wkoll il-Peter Muscat il-laqxa li hawnhekk in-nadur huwa magħruf ħafna għaliex huwa ħajtu huwa assoċjata ħafna mal-karnival. X'e fissara lik il-karnival dak organizzat anki mhux għax inti tieħos hemm fit-tnejn. Il-karnival għalija jfisser mhux ħanajt ħajtek lemma jfisser parti kbira minn ħajtej għax neħdem fuq is-sena kellha fuq. Fost matul is-sena neħdem fuq il-karnival tal-Usfinor. Dis-sena għamilt erba' settijiet tal-maskaruni għad fol, għanuni tfol, inqor iż-żaba, żabu huma. Xan jitalmu, jemm m'nux nisbaħ jien imma jitalmu huma. Jiġifieri is-sena kellha fuqhom. U meta tkun taħdem is-sena kellha qastin fuq bħal meta taħdem l-aħħar xahar. Għax l-aħħar xahar tittixti kellix, insomma għandi problema għax m'għandix garaġġ. Però jaġibni minn dejjem kien jaġibni. U rigward il-karnival liħu l-spontanju, dok jen niftakar meta kienna għadna zor aħna għamil ħabta, din importanti li nsemmu illi kien inqata. Kien kważi spiċċa għall-aħħar tas-60s bidu tas-70s. Dok onor il-pulizija kien ittikxif. Kien hemm xi raġunijiet li kienu nqala xi ġiliet u aħna kienna għadna zor ħafna jiġu jnaħħu lek il-maskla, allura kien kważi spiċċa għall-kieldex, kien isejjir ftejt ġal-ħminiet. Fil-fatt xorta baqajs jien niftakar kollox vera. Alla folja l-polizija kienu jżammuna, konna naħarbu. Iva, ma kienx kien ħafna nies, mbagħad kien inqala wieħed li bil-forsi jridu nsemmiwh, bil-forsi semmiha, meta semmi l-karnival tan-nadu u semmi l-Anġlu Mejla r-rump. Iva. Kien ġemm il-Lemerka kellu wargunet u kien idu San Coronato Bardu kun orant il-kajlina. U raġa' beda jrawwa mit-tfol u aħna kien għandna tfol jurawwamna. U niftakar għax inbidil ħafna mill-karnival, niftakar. Aħna kienna dukunu kienna bdejna nibsu l-maskli, l-ewwel maskla li ġiet ġanna daw kienet mill-Kanada, kienu ġibuha tat-turi. U r-rum kien jgħidilna għax din tilbsu l-maskli. Qabel fi żmieni huma kienu jilbsu, iġuġu l-bista mara, imma qatt il-bista rogħol. Fil-fatt dak hemm magħruf għandux kien hawn dawn il-makeup tal-jum, kienna nispuwix nabissu fil nagħmlu naqbu staċċi jak, jien niftakar kien nagħmel il-parrukki ma kienx parrukki. Il-parrukki kienna nsibu kappa u nagħmlu l-isflosk magħha. Kienna nibsu għal-farijat antike ħafna. L-insibu għajċ imqattaj, l-imma qasad ikisipieċ imqattaj, għajċ zina, bagalji zina li kelli karrimi, ekkjan il-karnival, mu jisik t-zufjatta bin-nies li ma jarfawx. L-jum qatt jinbidil ħafna x din insibu minn fuq l-internet jishtru li dan il-fancy dress. Mux għax mu mezbjaħ tu. Għajn fuq il-maskarot tal-nadu. Fil-fat l-lum għal-ħafna l-maskarati, huma spiża wkoll. Fil-waqt li dari kienu jużaw dak li
يكونوا واربو مش يوزعوا زفيرا اكيو اكيو وبات يوزعوا في الكارنفال باش يهدم بارتي اللي يكون الريتيوري اللوم وما كسويتا سبيس زفيرا الماسكاروت امبوتانت هفنا għax jenna jidil il-main team tal-karnival tanna du għon maskarot, mux ħagħuħra. Eżat. U qabel kienna, jenna niftakar kienna armulum ħafna ta' fil-axija. Armajna ħafna, kienna n-armaw bil-gruppi, eżempju grupp ta' tlit-irriot, inti tkit taħzbelim, mux għal-kostum. Kostum, maskarot najdu l-u għahna, bel-sibu, kienna namlu ħafna fres minnim għahna, kienna nuħdu pjaċu, u għadna nuħdu pjaċu, mux bħal qabel. Il-lum il-problema jgħi. Waħda mill-problemi, insomma, ej, illi jitalaw tal-karrijiet, is-sibt ma tistax timxi għax ikinu ħafna karrijiet u għak. U ġeli jgħidu li kismu l-karrijiet għan uħrġu mill-ħattu kiel. Minn ikum bħanna jgħet jgħam il-karru zoj, jgħat ma jistax jitla biħax. Għax bil-bur ma timxiex, dik għalina problem. L-spazju ristret, u anke minħabba n-nies, il-massa ta' n-nies, il-palma għalis sindku. Meta kien neżgħar ħafna, it-tfol kienu jieħdu sehma għalus f'inhor. U kienna ndu għoddagħu tal-pukċisjoni, nqoddu nduru marraħal, illum ma dax jisiru, u l-gbor kien juhdu seħan bil-lajl. Waħda mill-affarijat li, mux batonx taġibni, kiku jen nibdela, marx kont kol fuq, għalli jidu ma jibda, għal-karnival l-inna daw jid d-disawnuż bax jibda. Għax, aħna dejem jgħidu, il-karnival jibda mux bil-ħin, għara għazzur l-xemx. U il-karnival tbiddi l-okil, għandu seħan smidnin tbiddi l-okil, rigward li qabel. L-iktar li kienu jilbsu kien tal-liżor, kienu jbazzawnu ġoj tal-liżor. Kienu jilbsu eżempju ta' tjeċ, il-mara tilbista għuġu, l-għuġu l-bista mara. U kienu jilbsu kiel bit-tibjut, illum ma tonċ għadim jitalew bit-tibjut. Ikken jisu makabru, makabru, għakken jisu kalli fuq tal-buza. Ma jitin stajbojn, għaw maskli tajbojn, ħafna, ħafna jġifir illum, għaw nies kapuċi jilbsu. Qablu l-kostumi. Anke mod kif jilbsu u jimxu u għandu. Maskarot minna dow tinduna li mhux barruni, tajdhom minna dow. Iva. Ma tkunx taħmilju, imma tajdhom minna dow u l-mussili jagħmlu. Għaw, għaw, tfal tajbujn ħafna. U fil-fatt biex insemmejt li illi kien għamil żmien il-pulizija kienu jnaħħu, jien niftakarhom kol żmien. Iva, l-aħħar tas-60s. Però ma waqafx il-karnival. Le, ma waqgħux. Iżda tajjeb li ngħidu l-istennija. Illi l-liġi għadem, mhux vera. Iva, tibqa'. Mhuwiex suppost li ħadd jagħmel twiċċu wara nżul ix-xemx. Iżda dawk il-ħames tiem għall-inqas is-soċjetà tagħlaq għajnejja, mhux vera għarfti. Il-karnivoli, il-biċċa kbira mad-dinja kella jammur mur karnivoli, il-biċċa kbira jisaw il-maskli. Kella bil-maskli. Issa ta' Venezia għandim maskla sabiħa. L-aħrajn għandim maskla sabiħa, kella rejċu għak, falta l-gwazi. Tanna domna maskla naqra kara. Naqra makabra ħana jidu għak. Imma dak il-paċujti jgħu il-maskaru. U anki il-ħos li għamlu. U ħafna u l-mudet. Mux bil-instrumenti tal-banda, għax vera. Il-mudet li għamlu. Bil-landi. Jisu għandik teatrojn, insammajt il-landi. Qabel meta kienna tfol, aħna kienna nduru mat-tira, kuċ landi mżaddujn warajna u nħabtu. Aktar ma tħabbat, aktar tkun. Mhuwiex il-karnival tagħna du mhuwiex rik fis-sens li għandu kostum miżbieħ bħal ta' Venezia hawnhekk, għandu s-sistema tiegħu. Pero dik l-importanti dik is-sistema tiegħu kieku nibqgħu nżommu aħjar. Għandu dik is-sistema tiegħu. Inti personalment meta tibda taħseb għall-karnival? Pereżempju, diġà naħseb li ħadd jgħu sehem fil-karnival organizzat. Se jsir nhar ħadd il-liġel. Kif tiġatlek, dok nieħu sehem is-sena kellha. Jiena għalija l-karnival is-sena kellha mhux l-aħħar ġimgħa. L-aħħar ġimgħa mhux karnival. Nieħu sehem is-sena kellha nipprap ura dis-sena għamilt erba' settijiet maskaruni. Ta' ħamsel wieħed, ha? Dak il-ħaq tagħmilt. Però mbagħad għal ta' flaxija. Dok ġo moħi nkun nofx ħana, għamil tiġa nofx ħana. Ġo taħseb bewe tiġa. Imma dik nibqa nżumma tradizjoni, jazempju l-axħar ġumma l-axħar jumajn. L-lesti, nibqa puga u naqqa xbajiex dik il-ħin, nazil l-ngbur għallej un-bacċintu rinkem nilbis u tilbis ta' maskarot, dok il-sabuħ ta' maskarot, mish li t-mawant il-ħajot ta' u kelli ġblazotu li t-blokja z-zarba un-tu għal il-sejb. Sewa, inti, kif rajtu jimbida dal-karnival? Ġifiri, ilek u jħed minn dak l-anzjani li għadek. Tipparteċipa. Inti personalment, għattajjeb, diġa semħajt ħafna minn punti. Inbidil akkara. Il-karnivol inbidil il-maskarot zdiet. Zdiet ħafna l-ħad qabel, għax qabel kienu jihdu sem, tanna du biss. Unbat tiftakar kien jitla xewiet mill-qala, ġifiri, illum jiġu nqor barra nujn, mal-twin barra nujn, pero il-maskarot inbidil, il-kostum liktar l-inbidil,
Għadbaqa ma skarwot il-antika, tofħan, nebbaqa il-kostum imbidil ħafna, għax id-din jilbsu jishtu minn dan minn fuq l-internet, dawn il-fancy dress, għaw minn jilbsu uniformi u kien. Uniformi tak, uniformi tak. U il-gruppi din iġibu ħafna minn fuq l-internet, jilbsu, għax nof, tiġa għallu li jadfol jajdu li xajamlu, jishtu ħafna minn fuq l-internet. Dan huwa il-karnival li għedin diskutu, tajab li wara introduċejna mill-aspett dak organizzat u dak spontanju. Sissintku, x'tibdek inti kellek tibdel fil-karnival tan-Nadur? Jew tixtieq li tibdel għall-inqas għax ħafna drabi x-xewqa u dak li tagħmel mhux dejjem jirnexxielek. Jiena kont qed nisma' ftit dak li kienu qed jgħidu Raymond u Pietru u mhux biex niżvija mill-li qed tistaqsi ġejja għall-mistoqsija ta' x'nixtieq u x'ma nixtieqx. U hekk idaħluk jew iġibuk f'pożizzjoni fejn tibda taħseb bħala sindku ta' raħal fejn tajt imma allura qed nagħmel xi ħaġa ħażina jew nistgħu nagħmlu aktar biex naċċertaw li dak li kien u dak li kif kien il-karnival tagħna dak li bdew ta' qabilna jibqa' dew jibqa' kif kien. Imbagħad issibħin u tiddiskuti mal-istess nies u tifhem li jew ġi wieħed jirnexxielu jifhem b'xi mod li il-karnival tan-Nadur jibqa' spontanju. Il-karnival tan-Nadur m'għandux tema, il-karnival tan-Nadur m'għandux isem, pereżempju. Jekk inti sejjer festin jew party u x'inhu iż-żgħażagħ jifmuh b'mod, il-kbar jifmuh b'mod ieħor. U jkollu tema, ejja ngħidu, tema Venezjana. Intu sejjer, anke intu tipprepara il-maskla Venezjana. Naqblu? Naqblu. Jekk inti sejjer party jew festin u relatat mal-Halloween, intu tipprepara ħadd mur bit-tema tal-Halloween. Bilna. Imma l-karnival tan-Nadur x'tema għandu? U allura jien nibqa' ngħid li bħala sindku u bħala kunsill lan tagħna mhux li nippruvaw inżommu il-maskla kif kienet jew il-liżar kif kien, ejja nħallu l-spontanjetà f'idejn minnu spontanju. Eżatt. Ejja nifmu li ż-żagħżugħ tal-lum huwa dak li se jkompli l-karnival f'20 sena oħra. U għallu fl-20 sena li ġejjin. U allura bħalma qatt mal-limitajna l-ispontanjetà jew il-maskla ħalli niftehmu, qatt ma qednax maskla rridu nilbsu, ejja ma nkunux aħna li nlimitaw, ejja nħallu l-ispontanjetà tevolvi. Il-fancy dresses li semma Pietru. Mhuwiex żvilupp, mhuwiex ħażin, mhuwiex ħażin, però nibqgħu ċerti. Jien żagħżugħ, jew l-inqas ħireġ fl-aħħar żmien taż-żgħażija. Imma jien xi nitla' l-karnival tan-Nadur, l-iktar li affaxxinani huma żewġ affarijiet. Jew kostum li naf li kull li sewwa lil min għamlu massimu ta' 5 euro. U ħela ħin biex jagħmlu ġurnata. Dak huma l-iktar li nieħu gos nara u t-tieni huwa meta nara grupp ta' nies ta' aktar minn 10 li flimkien ħasbu għall-numru ta' xhur biex telgħu hemmhekk u dewqu lin-nies hemmhekk b'xi ħaġa ta' lussu ngħidilha jien. Ovvjament, hemmhekk nefqu ftit iktar flus, imma meta jkun hemm grupp li jagħmilha ma' xulxin, hemmhekk toħloq xi ħaġa sabiħa u allura. Ix-xewqa tiegħi, niġi għall-mistoqsija tiegħek, dak li nixtieq nara jew ma narax, hija li min se jmur, min se jitla, aħseb xi ħaġa. Dik ix-xewqa tiegħi. Ej, jalla jkun is-sindku biss li ma jilbisx biex jibqa' f'pożizzjoni li waqt li flimkien mal-pulizija u s-sigurtà kien għala xi ħaġa jikkontrollaw.
Il-bqija kulħadd xi ħaġa jkun libisha. Mhux bil-fors maskarat jew wiċċu ma jinarafx, għax suppost ma tinarafx, imma ilbes xi ħaġa. Ejn lill-karnival tagħna jibqa' kulurit, jibqa' festa ta' kostumi, jibqa' festa ta' spontanjetà. Espressjoni li wieħed ikollu jgħaddija. Fil-fatt hija xi ħaġa jingħalab psiġoloġika il għaliex fejn dari ma tlantx kienu jikkritikaw jagħmlu fil-karnival. Il-kritika toħroġ kollha kemm hi. Dak li kien idejqek bħal mul mewt, dak li ju fl-isptar il-pazjent għalla volja kellna narawhom jitilgħu bihom, imma inti qed toħroġ dik xi ħaġa li qiegħda tdejqek u tipprova tiddieħak sabiex tagħmel dik il-katarsi xi saffi dawk id-dwejja li inti kważi tista' tagħmel xi wara. L-aħħar żewġ punti biex ovvjament nagħti ċans l-isħabi jgħidu wkoll ftit affarijiet oħra. Fuq li kien qed jgħidu l-ewwel nett fuq Pietru kien qed jitkellem fuq kif evolva, xi ħaġa li nsejna hija s-satira politika. Ħafna fil-fatt. Illum hemm xi ħaġa. L-unika ħaġa għandna dur biss teżisti, mhux vera. Ekku, f'bagħad teżisti dażmin fil-karrijiet. Imma s-satira politika ira. U allura fejn qabel ma kontx tara, illum tiġi l-karnival tan nadur u se tara satira politika. M'hemmx għalfejn nidħol fid-dettall fuq. Ekku kontemporanja ħafna. Ma dak turi l-weġġa tan-nies ħafna drabi jew jippruvaw jiddieħku bħaġa li kważi huma ndejjem. U l-aħħar ħaġa li rrid ngħid fuq dak li konnet jissemma huwa fuq il-fatt li jeħeb il-liġi, il-liġi torbot li mhux suppost, speċjalment wara nżul ix-xemx, li wieħed jitgħammat, li wieħed ma jingħarafx, u allura nitlob lill-pubbliku biex japprezza dak li qed jagħmlu l-uffiċjali tas-sigurtà li bl-Ingliżi jgħidu they turn a blind eye mhux għax ma jridux josservaw il-liġi imma għax jafu li tista' kellna karnival diċenti, karnival li ġab rispett lin-nies lilhom infushom, lil tama' dwarhom u lill-uffiċjali tas-sigurtà. U allura eħe deċiżjonijiet ebsin iridu jittieħdu bħal ma ttieħdu meta waqfu l-kostumi ta' reliġjon, mhux hekk Raymond, bħalma waqfu l-abbuż tal-annimali, sewwa dakinhar ukoll kien hemm paroli fuq dawn il-kwistjonijiet. Sena ilu kien hemm ħafna paroli hemm barra maħabba deċiżjoni ħadna fuq is-sound, aħna li nagħmluh biex nissalvagwardjaw il-karnival, jitfit mas-sigurtà, jitfit mal-uffiċjali tal-pulizija biex ikun hemm kontroll assolut f'każ ta' emerġenza. Mhux fuq il-maskla, mhux fuq il-kostum, imma f'każ ta' emerġenza, xi ħadd irid jirrispondi. Fil-fatt Raymond, x'tibda fil-karnival tagħna dhu? Jew dak spontani jew dak organizzat? Il-pubbliku. Meta qed mhux f'karnivali barra minn hawn li attendejt ħafna, il-pubbliku jipparteċipa ħafna. Kulħadd liebes m'hemmx għalfejn maskla jkun liebes kostum. U waqt li jkun għaddej is-serata f'kemm fil dak li jkun organizzat anke fil-għaxija, il-pubbliku jħuħsem ħafna. Japplawdi u jisfen u jħuħ pjaċir dak li jkun qiegħed jara. Fil-fatt, fil-karnival, speċjalment dak spontanju, il-pubbliku huwa l-vittma. Il għaliex, il-maskarat li m'intix tarfu. Jgħaddik biżmien kważi. Jew jissuttak xi ħaġa. Jew jissuttak xi ħaġa, eċetera. U jixtieq li ma jingħarafx għal dak il-ħin, però l-għada kif ikun wieħed minn dur, jgħidlek isma' il-bieraħ ma rafniex hux vera waqt li kont nagħmel dik, jiġifieri l-maskarat ikun ir-renju tiegħu huwa dik għal dik il-ftizzijat, mhux biex jibqa' anonimus sena kollha. Li tidli, fil-fatt fil-dak spontanju il-pubbliku huwa il-vittma fil-waqt ir-re propja huwa il-maskarat. Fil-fatt Peter, inti x'tibdel imma eżatt kif ikollok tibdel dan fil-karnival? Ħanilek jew. Jew ma tibdel xejn. Dan nibdel, ħanilek kien hemm ċertu affarijiet li jdejqiewk, eżempju. L-ewwel kienu għamil ċertu żmien kienu jilbsu eżempju ta' sarijiet u patrijiet. Kienu jagħmlu ċertu modetti li ma jixirqiewx. Dok mhux karnival, dok saħat. Ej, naqbel miegħek. Dejk ma nistax għalija, u t-tieni kif ikun naqqas naqra mill-kubur tal-karrijiet. Għax minn għandu karru żgħaj. Mhix għal dak id-ngħidu spontanju hux vera. Aħħa l-spontanju, għax minn għandu karru żgħaj jagħmel xi ħaġa għalih waħdu, karru, prem, mhix xinej, mħabba l-karrijiet il-bur, ma tkunx tista' tgħaddi. U ħa ngħid xi ħaġa oħra għal dan li għadim jibdew, dan it-tfal li għadim jibdew għall-karnivol. Jien ngħid li jien inhu sam omri kellu. Il-karnivol flaq il-taxxitba, dejjem bil-meltan nufu, dejjem, imma dejjem nuf li sjer,
Fil-fatt vera. Fil-ħames tiegħem, Alla ħares isina l-ħames tiegħem għax tajja. Iva, viva, vera fil-fatt. Dik waħda, u għal-karnivol organizzot. Tutu x'kos għax ma tiġux l-ewwel, jew għax tiġu t-tieni jew it-tieni, tien dejjem l-aħħar tawni, imma n-nies kienu jistennew id-danza tagħna u jistennew il-karru nufsu ħajjaqgħu miegħux. Jistennew, nidaqs kemm jistennew il-ħettieru, jiġifieri d-danza tiegħek, mod ta' dok mod jistennewk in-nies. Basta l-importanti li tuħu sehem. Inti kull sena tibdel il-maskarati tiegħek? Iwa. Ta' flaxija? Iwa, dak l-ikbar gruppi kienu jkunu fidejna qabel kien flaqwa tiegħi bil-prams, biex biex kiġna tittajt, biex ma ħriġniex. Issa dal-aħħar bdajt ta' kiżni naqta, għax hekk sħabi ma baqa' hija sħabi kellha nonni għad ma ħadd isfit. Allura minn hawn ma tkejt itnaqqas jew. Iva, fil-fatt qed noqorbu għat-tmim ta' dal-programm, però il-maskarat. Jien niftakar illi ħafna ministri kienu jiġu għawdex u biex ma jarfawhomx in-nies kienu jilbsu ta' maskarati. Naf personalment uħut minnhom illi għal minn Malta u anki minn għawdex illi kien jintlibsu. Illa għaliex ħadd ma kien jieqaf ikellimhom u ma kienu vera. Però ma ninsewx li l-maskarat tagħna huwa maskarat mutu ma jitkellemx. Iżda għandu espressjoni kontinwa. U tikkontajja bukil bil-budetti tiegħek li tkun kapuċi ddaħak. Darba niftakar ilu tofa l-bidu kien kellha biex Trigona kien, il-Ministru Trigona. Iva, xi bella. Kien ġenna du u kien baqa' hekk impressjonot qal aħna multa ninfqu l-eluf tal-iri. Għal u tanna du bieċa ġidra u bieċa kapuċċa jgħamlu karnivol ta' jubda' zlanna tal-boħra. Iva, fil-fatt, naħseb din li semma Pietru hija verament hija tiġbor fil-qosor dak li aħna ngħidu il-karnival tradizzjonali tagħna. Il-karnival jaqbillu bżew għalih, għax kif qal is-silku jinbidel il-karnival jinbidel ha. Fil-fatt liden fil-ħajja hija l-mewt u l-bidla. Eżatt. It-tfol tal-lum kif tiġaġuna meħħim. L-idijat differenti minn taħna. Ħafna, ħafna. Anki l-mezzi li għandhom illum huwa affarijiet differenti. U l-aħħar appell tagħkom, Sur Sindku, għall-karnival. L-appell tiegħi, Peter, huwa proprju dak li għamilna fit-toroq tagħna sena ilu, lejn sena ilu l-Kunsil Lokali tan-Nadur ukoll beda biwaħħal tabelli fit-toroq taċ-ċentru li fihom ifakkar lin-nies fil-kelma tar-rispett. Ir-rispett, ir-rispett. Għalina huwa kollox, lejn kien nifsek, lejn sħabek, lejn dawk li qegħdin jieħdu gost miegħek, lejn l-uffiċjali, lejn dawk li qed jorganizzaw. Jekk inti rnexxielek iġġib rispett f'kull ma tagħmel, tista' tieħu gost, tista' tagħti gost għax hekk suppost, u jgħaddi l-karnival b'wiċċ il-ġid u jgħidu wara kemm kien nieqes tajjeb u x'biċċa xogħol għamel. Allura dak huwa l-appell tiegħi. Nħalli f'idejn l-oħrajn għall-appelli oħrajn imma tiegħi huwa ffukaw fuq ir-rispett. Raymond. Li kulħadd jimxi mal-liġi tal-pajjiż kemm jista' jkun jiġi jieħu pjaċir magħhu fil-karnival tan-Nadu, imma jirrispetta l-liġijiet tal-pajjiż. U Peter, laqxa. Karnival sabuħ, nieħdu sehem, ma nisseġġarqawx, ma niskessħiewx. U ġalna nitbismu. Biex ikun nitbisku jagħmel. Bid-difetti tagħna stess u x'vera ħafna tra. Fil-waqt li ningrazzja lilkom eżid tispettaturi tagħna li segwejtuna f'din l-intervista li kellna llum, li ltaqgħu ma l-għaxar programm. Namlu puntament għal-maqom għal-bħallum xar għal-11 il-program. Niltaqgħu ma'.